L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija li l-lum ġdid qed jipponta lejlu la kariga fil-partit ikkonferma li effettivament kien intlaħaq patt bejnu u Alex Borg biex id-deputat Awċi ma joħroġlux fin-nofs. Delija għal dan waqt li kien qiegħed jiġi intervistat fuq Timestock fejn għal darbtej għal b'mod ċar li kien hemm dan il-ftehim fit-telli għal ħatra ta' kap ġdid nazzjonalista li żviluppat wara ir-riżenja ħabta u sabta ta' Bernard Grech ix-xahar li għadda. Għamiltu xi tip ta' ftehim, gentleman's handshake jgħidilha li trid. Kemm ġib ta' ftehim isma' bħalissa jekk joħroġ wieħed minnu m'għandux joħroġ ieħor. Iva kien hemm. Kien hemm. Għax jgħid li ma kienx hemm. Iva kien hemm. Fl-aħħar jiem, membri prominenti qrib Delija akkużaw lid-deputat Awċi bit-tradiment lil dak li fl-aħħar snin kien dejjem biex jipproteġih fil-Partit Nazzjonalista. F'dikjerazzjoni oħra li kompli tħabbel il-kobba f'din it-tellieqa li suppost kellha tkun waħda bejn ħbieb, Delija li kien tneħħa minn postu wara konġura 5 snin ilu stqar li mhux se joqgħod jidħol fid-dettalji ta' dak li kien hemm maqbul bejniethom. L-parti l-oħra mhijiex komda li titkellem fuq b'rispett ma naħsibx li għandi nidħol fiha wisq, imma iva kien hemm ftehim. Intervistat separatament mill-istess Timestock, Alex Borg baqa' jinsisti li bejnu u Adrian Delija qatt ma kien hemm xi ftehim simili. Fl-ebda mument ma ftehimtu il-punt huwa li partijiet ma jistax ikun hemm. Id-dikjerazzjonijiet ta' Delija jikkonfermaw dak li One News kien ilu jgħid il-ġimgħat jiġifieri li l-alleanza li kien hemm bejn it-tnejn intilfet kompletament mindu esprimew l-intenzjoni li jikkontestaw għal post vakanti minn Bernard Grech. Fil-fatt ir-relazzjoni bejn it-tnejn inqalbet ta' taħt fuq, tant li l-attivisti ta' Delija akkużaw lil Borg li jitħabbeb mal-estremisti għal vanaglorja personali. Delija kien diżappuntant ferm li Borg ħariġlu għan-nofs u fl-oħra li kellhom flukanda fil-Furjana derjiet ma sħansew miegħu f'numru ta' stanzi kif uraw filmati esklusivi ta' One News.